Waħda mill-wedjiet ewlenin tal-Partit Nazzjonalista fil-qasam tas-saħħa hija dwar il-mediċini out of stock. Meta spjegaw din il-weda l-Prim Ministru Lawrence Gonzi u l-Viċi Kap Nazzjonalista Simon Busuttil qalu li l-Gvern se jħallas lill-pazjenti mhux kemm jonfqu huma mill-ispiżerija privata iżda kemm ikun ħallas il-Gvern għal dawn il-mediċini. Bekk il-pazjent jispiċċa jħallas id-differenza li f'ċertu każi titla' għal €20. Min f'dik is-sitwazzjoni imur jixtri minn spiżerija privata, aħna nirrifondulu il-valur li jkun ġie lill-Gvern. Mhux il-valur li jkun qed iħallas l-ispiżjar, il-valur li jkun ġie lill-Gvern. Jekk inti tmur u mediċina tkun out of stock, il-Gvern iħallsek daqs kemm tiswih. Jekk m'għandekx urġenza tagħha, tista' naturalment tistenna. Dawn id-dikjerazzjonijiet ma niżlu xejn tajjeb ma' eluf ta' pazjenti li huma intitolati għal mediċini b'xejn mingħand il-Gvern. Dan għaliex kif saħaq il-Partit Laburista b'din il-weda s-servizz tas-saħħa ma jibqax b'xejn. Is-sitt filgħodu il-Prim Ministru reġa' tkellem dwar din il-weda tiegħu u bl-iskop li jipprova jħawwat l-imħuħ qal illi l-pazjenti mhux se jħallsu xejn għaliex il-Gvern se jħallas il-kumpens lill-ispiżjara. Allura biex naqtaw il-kwistjoni kollha ta' jekk hux sa nirrifondu l-pazjent u kemm sa jirrifondi, qed nagħmlu l-pożizzjoni tagħna ċara. Pożizzjoni hi li sa nibdew nirrifondu mhux lill-pazjent imma nirrifondu lill-ispiżjar. Madankollu l-Prim Ministru ipprova jikkonvinċi li din ma kienx U-turn. Prim Ministru ma tħoss li dija U-turn kbira fuq id-dikjarazzjonijiet li saru qabel? Le, anzi għal kontrarju, fil-programm elettorali tagħna li issa ilu ppubblikat fil-bidu ta' il-leġislatura mhux bħal ħaddieħor, hemm miktub ċar illi s-sistema hija di. Mhux pożizzjoni li qed toħdu għallum wara kritika kbira li kien hemm li dawn il-mediċini ħajspiċċaw iħallsu għalihom. Le, hija l-pożizzjoni miktuba fil-programm elettorali. Iżda bil-kontra ta' dak li qal is-sitt filgħodu l-Prim Ministru weda 31B tal-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista tgħid bl-iktar mod ċar illi fejn jirriżulta li mediċini partikolari li int intitolat għalija tkun out of stock, il-Gvern se jagħti lura kumpens lil min ikun xtra privatament għaliex ikollu bżonna urġenti skont prezzijiet stabiliti. Imkien fil-programm elettorali ma jintqal illi l-Gvern se jibda jħalla xi kumpens lill-ispiżjara. Bil-kontra li jintqal huwa illi il-Gvern jibda jagħti kumpens lil pazjenti illi jkunu xtraw il-mediċini privatament. Kumpens li kif iddikjara l-Prim Ministru nnifsu se jkun jammonta għal kemm il-Gvern ikun ħallas għal din il-mediċina u mhux għal kemm il-pazjent ikun ħallas għalija fil-privat.